naħseb li r-rwol ta' trade unionizmu, relevanza ta' trade unionizmu fi żmien tal-lum huwa wieħed kbir. Għax inti dinja tax-xogħol dejjem għandek l-isfidi. U l-isfidi dejjem jinbidlu. U mhux faċli tgħid ismani li r-rwol tal-union x'inhu? L-rwol tal-union huwa dejjem li drittijiet tal-ħaddiema jimxu pari pari ma' tkabbir ekonomiku tal-pajjiż. Prattikament jekk xi ħadd qed jaħseb li trade unionizmu għadux relevanti, jkun hawn il-mistoqsija tar-relevanza fit-trade unionizmu hekkux relevanti jew le. Jien ngħidlek it-trade unionizmu iktar ma jgħaddi żmien, iktar huwa relevanti. Li nippruvaw ngħidu li mhux relevanti, ngħidlek iva hawn ħafna forzi li jgħidu li trade union mhux relevanti. Imma jien ma ngħidx hekk għax biss jien trade unionizmu, għax dinja tax-xogħol li tinbidel, il-kondizzjonijiet tal-ħaddiem dejjem jinbidlu. U iktar ma jinbidlu, iktar ikunu suġġetti u marbutin mal-produttività, mal-bniedem kif jipperformja, ma' figuri, ma' ammonti. Jifri, iktar ma tgħaddi, iktar dawn iċ-challenges fuq il-ħaddim dejjem jiżdiedu. Il-ħaddim fuq dejjem jieħu piece iġor piece ta' ovvjament biex kumpanija tkun aktar produttiva. Allura jekk nitkellmu fuq relevanzi naħseb hija trade unionizmu iktar ma jgħaddi żmien, inħoss u ma ngħidx għax trade unionist imma nħoss li hija hemm bżonn li aktar ħaddiema jsibu fit-trade unions għax it-trade union huwa relevanti għal kull tip u forma ta' ħaddiema. Nieħdu llum jiġifieri fih danna għandna professjonisti li dawn jiġu għandna għax il-pressures li għandhom tat-targets tal-kumpanija huma enormi. Li maħniex nitkellmu issa fuq biss ħaddiema f'livell baxx, qed nitkellmu fuq ħaddiema li jlaħqu sa kważi general managers li jaħdmu 70 siegħa fil-ġimgħa li għandhom targets li ma jistgħux jilħqu li jkollhom pressure fuqhom li anke jirrifletti fuqhom ħażin mal-familji tagħhom. Naħseb ir-relevanza ta' trade union hija iktar ma jmur iż-żmien iktar hija b'saħħitha.